Mumenti ta' tensjoni fil-limiti ta' San Ġwan, ġirja bil-karozzi, sparati warning shots, imkisra 4 karozzi. Hija din is-sitwazzjoni li żviluppat f'nofs il-ġurnata meta l-Pulizija bdiet tissegwi raġel suspettat li hu involut f'ċirku ta' kriminalità u droga. Il-każ seħħ fil-11:09 ta' filgħodu meta l-iskwadra ta' kontra droga pruvaw waqfu lil dan ir-raġel li kien qed isuq vettura bajda tal-għamla Toyota. Minflok waqaf huwa saq veloċità minn fuq il-post u prova jiżgiċċa lill-Pulizija. Kif dan il-punt li ntalbet ukoll assistenza tal-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit li saqgħu għal wara r-raġel, il-Pulizija saħansitra sparaw tiri ta' twissija fl-arja biex iwaqfuh. Minflok ċeda r-raġel prova jsuq fuq il-karozza tal-Pulizija u vetturi oħra li f'dak il-ħin kienu fit-triq San Ġiljan, waħda mill-arterji l-aktar traffikużi li twassal lejn il-bypass ta' Birkirkara. Fl-aħħar mill-aħħar, il-Pulizija xorta rnexxilhom jiċċirkondawh u jarrestawh. Il-Pulizija għamlu tfittxija fil-karozza tas-suspettat u anke elevaw basket aħmar u xi pakketti li allegatament kien fihom id-droga. Dawn instabu fil-bagoll tal-vettura. Net News huwa infurmat li r-raġel għamel ħsarat f'4 karozzi oħrajn sakemm prova jaħrab lill-Pulizija. Ir-raġel ġie mmanetjat u ttieħed id-depo għall-interrogazzjoni.